Waqt laqa politika organizzata mill-Partit Nazzjonalista f'Ħaltarxin, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għażel li ma jsemmi xejn dwar is-sitwazzjoni tal-Gvern immexxi minnu fil-Parlament. Lorenz Gonzi qal biss li ser jibqa' dej u ser jippreżenta l-budget. Budget li fi kliemu jrid ikollu l-appoġġ tal-Unjoni Ewropea u tal-poplu. Iżda fl-ebda ħin ma qal li l-budget irid ikollu l-appoġġ tal-Parlament. Da sa nkunu qed nagħmlu fil-ġranet li ġejjin bil-għaqal infasslu it-triq tal-ġejjini ta' pajjiżna. Budget li jkun serju li jagħti tweġibi tal-pajjiżna, li jkompli jiġbed il-kredibilità għal pajjiżna, li jrid ikollu l-approvazzjoni wkoll tal-Unjoni Ewropea, imma li fl-aħħar mill-aħħar ikun irid ikollu l-approvazzjoni tagħkom il-kol. Skont il-Prim Ministru il-budget ser ikun wieħed serju kif fi kliemu kienu il-budgets tal-aħħar 4 snin. Iżda naqas milli jgħid li s-sena l-oħra l-Unjoni Ewropea wara l-preżentazzjoni tal-budget talbet lill-Gvern biex inaqqas l-ispiża b'40 miljun euro fis-saħħa u fl-edukazzjoni fost l-oħrajn. Minħabba li l-budget ser ikun serju, Lorenz Gonzi jgħid li l-poplu jerġa' jagħżel lill-Partit Nazzjonalista. U qudiem l-għażla il-poplu tagħna jerġa' jagħżel lill-Partit Nazzjonalista. F'Ħaltarxin il-Prim Ministru għażel ukoll li ma jsemmi xejn lanqas dwar id-deċiżjoni tal-Gvern li jibqa' dej bl-iffirmar tal-ftehim dwar l-Isptar St. Philips minkejja li l-maġġoranza fil-Parlament qed titlob li l-affarijiet isiru b'mod differenti. Waqt li foka d-diskors tiegħu dwar l-edukazzjoni, Lorenz Gonzi fl-ebda mument ma tkellem dwar il-fatt li Malta għandha l-ogħla rata fl-Unjoni Ewropea ta' żgħażagħ li ma jkomplux jistudjaw wara s-sekondarja, dwar ir-rata tal-ilitterizmu u dwar il-mijiet ta' studenti li fl-aħħar snin daħlu għal kors fil-Junior College u fl-MCAS, iżda ma komplewx jistudjaw.